Meta Ġesu fejja lil raġel għama, ir-raġel għama investigaw l-awtoritajiet tat-Tempju. U r-raġel qalilhom illi kienet il-qawwa divina ta' Ġesu illi lilu kienet fejqitu. Minħabba fi kliemu għaġġtuh b'arroganza l barra mit-Tempju. Wara, Ġesu lir-raġel qallu: Jien ġejt fid-dinja biex min ma jarax isir jara u min jara jagħma. Għaliex kurrent divin fid-dinja qed jagħma lin-nies. Bnedmin li jaraw b'arroganza, konfidenti fl-opinjonijiet u l-perspettivi personali tagħhom, jeħtieġilhom jagħmew. Jiġifieri jeħtieġilhom jgħaddu minn umiltà kbira tal-għama. Għax huwa biss minn ġo umiltà kbira illi jkunu jistgħu jiftħu għajnejhom tal-font għal dak id-dawl li dawwal id-dinja kollha. Il-kurrent divin fid-dinja li l-insara jsejħulu Kristu fejn sejjer? Qed iġib lill-umanità u lid-dinja eqreb lejn Alla. Id-dinja, l-univers qed jiġi imbiddel. Jien qiegħed ngħin, int qiegħed tgħin. Bħalma qal Ġesu, ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom b'wirthom l-art.